Propju 9 xhur ilu Mirjam Paċ tilfet ħajjeta f'inċident traġiku wara li d-dar tagħha ġarfet fil-Ħamrun. Traġedja li seħħet waqt li kien għaddej xogħol ta' kostruzzjoni li kien qiegħed isir biswit din l-istess dar. Permezz ta' post fuq Facebook, ir-raġel tagħha Karmel Paċ għal il-ġrajja li għexu huma hija ġrajja tal-biża' li kull membru tal-familja jixtieq li kienet biss ħolma kera. Irrimarka li fit-2 ta' Marzu il-ħallieq rid warda sabiħa oħra fil-ġnien tiegħu. Paċ sostna li din it-telfa kollha ġrat b'kapriċċ ta' ħaddieħor u rrimarka li ħaddieħor sarraf fi flus il-ħajja u s-serenità ta' familja sħiħa waqt li ħaddieħor qiegħed jittarrax għal karba biex issir inkjesta pubblika u waqa' fil-muta biex jippubblika ir-rapport li tlesta f'April. Dan preferenza ċara għal gvern li baqa' jopponi li tiġi appuntata inkjesta pubblika indipendenti. Kollox jintesa, kollox jgħaddi, kompla jikteb Karmel Paċ billi waqgħet binja u tilfet ħajja b'daqshekk x'ġara għal ħafna xejn għax ħajjithom ma ntefsitx u għadhom janqu l-leżis tagħhom meta jaslu id-dar. Paċ sostna li u wliedu kull ma fadlilhom huma il-memorji jew li jiċċassaw lejn xi ritratt ta' Mirjam, iżda insista li din mhix ħolma għadu sal-lum jitkellem magħha kull meta jżur il-qabar tagħha. Sostna li meta jkellimha bħal dun jistenna xi parir, risposta jew mqar id-daħqa tagħha, madankollu li fil-ħoss itarrax il-ħemda ma jinstemax.